Matul il-jum ta' tlieta ħarġu diversi rapporti konfliġġenti dwar l-inċident li seħħ f'Ħalluqa. Dan hekk kif jidher li jeżistu filmati li juru kif il-karozza ta' Krist Gatt kienet qed tinsaq f'tellieqa ma' xi vetturi oħrajn u li dawk involuti kienu jafu lil xulxejn. Ir-rapporti qed jgħidu li hemm filmati li juru kif fil-ħin tal-inċident il-vittma kienet itellaq fil-mini bil-konsegwenza li tilef il-kontroll tal-karozza u mit fil-post. Il-persuni li kienu fil-karozzi l-oħra allegatament jafu lil xulxejn u mal-moment li seħħet il-ħabta ċemplu għall-għajnuna. Intant kienu bosta dawk li fuq il-medja soċjali selmu l-memorja ta' Krist Gatt buħut minn sħabu jesprimu kif saftizjat qabel l-inċident fatali kienu qed jitkellmu. Dan fil-waqt li qalu li jinsabu xukjati b'din it-telfa hekk kif kienu ilhom jafu lil Krist sa minn età bikrija. Oħrajn iddeskrivewh bħala ġuvni bil-għaqal u ta' rispett. Il-kumpanija fejn kien jaħdem Gatt selmet il-memorja tiegħu f'post mill-aktar emozzjonanti fejn qalet li bil-preżenza tiegħu fuq il-post tax-xogħol huwa kien joħloq sens ta' familja qalb l-impjegati. Il-kumpanija ddeskrivitu bħala żagħżugħ ċajtir, responsabbli u dedikat lejn ix-xogħol li kien jagħmel. Tisrima li spikkat kienet propju ta' qallima li fil-passat kellha lil Krist fil-klassi fejn esprimiet li tinsab taħt xokk qawwi kaġun ta' din l-aħbar kera. Dan fil-waqt li kitbet li Gatt propju beda drama magħha u kien ħasem f'numru ta' drammi li jittellaw fl-iskola kemm f'partijiet umoristiċi kif ukoll partijiet serji. Krist matul is-snin baqa' attiv fi-drama tant li kien jagħmel parti mill-grupp ta' drama tal-Imtarfa u matul il-jum il-grupp Imtarfa Drama selmu il-memorja taż-żagħżugħ fil-waqt li qalu li d-dedikazzjoni li kellu għandha sservi ta' ispirazzjoni kbira għal dawk ta' madwaru.